L-arti fiżiva dejjem baqa' tal-qalb immens. Kull fejn kont, b'xi mod jew ieħor l-arti deffista. Il-minuta tibda issa. Is-Sur Mario Kutajjar, Chairman ta' Heritage Malta u President tal-Malta Biennale. Sur Kutajjar, il-ħajja professjonali tiegħek kif waslitek sal-arti u l-kultura? Minn ċkejken tallimt napprezza l-arti. Napprezza l-arti fid-diversi forom tagħha u bħala l-aħjar ħolqien li jista' jagħmel il-bniedem. Kien hemm xi proġett partikolari jew anki fażi fil-ħajja professjonali tiegħek s'issa fil-kultura illi taf illi se jibqa' jispikka għal dejjem għalik? Dak huwa l-Malta Biennale. Il-Malta Biennale bdejni l-ewwel edizzjoni tiegħu sentejn ilu, issa wasalna fit-tieni edizzjoni jaqgħad il-passjonijiet tiegħi, jiġifieri l-arti partikolarment dik kontemporanja l-arti mal-istorja, nifhem jien li mill-karrieri kollha li kelli l-ikbar proġett li qatt għamilt, mhux waħdi, kien hemm diversi fiha, ma jkunx ġust nieħu l-kredtu waħdi, imma għamilna l-ġid kemm il-xena lokali artistika u anke għall-pajjiż ukoll għax poġġejnieh fuq il-mappa internazzjonali tal-avvenimenti kulturali.